Proset. Naħseb dil-ħaġa li eżempju ngħidu sma l-avokatu fiha l-kaloriji. Eżatt. Mark. Għandek in-nats fihom il-kaloriji. U ħadd tispiċċa ma tikolx avokado u nats, ġifieri? Imma voldiri għax inti ma fimtix tal-kaloriji. Mela kaloriji mhux kaloriji jibqgħu, voldiri 100 kalorija minn ċikkulata hija l-istess 100 kalorija minn avokado. Le. Mistoqsija tad-deb u di, fuq di. Mhux mija jibqa' Fuq di, le, fuq di ħaneħlu, mela. Karla għandi karta ġibili. Kważi jisu diesel u petrol jista' jkun tnejjatu l-istess enerġija, ma diesel ħajamel ħafna storbju u ħafna pollution. U iktar ma tirraffina, iktar inqas ħajamel pollution. U ħannużaw il-ħabiba tagħna Romina bħala eżempju. Ejja ngħidu kif konna ħansemmu l-ewwel li Romina bej wieħed u ieħor għandha bżonn 2000 kalorija. Parentesi żgħira, dawn minn fejn jiġu dan numri? Minn kemm Romina għandha żmien, kemm tiżen, kemm għandha tul, x'exercise tagħmel, xogħol tagħmel, eċetera. Tlaqna minn hemm. U wasalna n-numru ta' 2000. Ħadd m'għandu 2000 joqgħod jikkalkula tiegħu innifsu u ħanajt għaliex. Le. Jekk Romina għandha bżonn 2000 kalorija, jiena ngħid mela jew kif qal Mark nista' nieħu biċċa kejk u nilħaq l-2000 kalorija. Jew matul il-jum ħanieħu 3 ikliet żgħar medji illi bihom il-ħaqt l-2000 kalorija xorta, J square. Il-kejk ma tani xejn ħlief naqra toma tajba fuq l-ilsien. U kollok aktar ġuħ. U zokkor. Brava. U għax u minn affarijiet artifiċjali probabbilment ħajrek tibqa' dejja m'għamlikx blas li inti qed tħossok illi ma kilt kważi xejn għax jgħad baqal il-ġuħa. Nutrienti ma ħadxej. Nutrienti ma ħadxej mela anke saħtek minn ġewwa ma gwadanjat xejn. Waqt li ieħor issodisfak imlik, dak l-enerġija, dak is-saħħa u kien pass ieħor il-qudiem fit-triq tal-progress tiegħek. Issa, għalfejn xorta dawk l-2000 kalorija li inti għandek bżonn huma irrelevanti. Għax ħadd maħxien Romina għax kiel biċċa akbar ħuta, jew tiġieġa, jew laħam, jew ħaxix. Mela jiena bil-qbis dawk l-2000 u ħadd 2700, 3000 skont minn fejn ġew dawk l-1000 żejda, mela kiena suppost in inverted commas nieħu 2000. Imma ħadd 3000 u dawk l-1000 differenza ġewni minn ikel sustanzjuż kif għandkom hemm ħadd qatt maħxien hekk. Ma nistgħux neħbew li t-sokkor. Mhux hekk. L-affarijiet huwa artifiċjali, l-affarijiet folots illi ġew miż-żmien u lħaqna daw ir-records. Reċentament, iġifieri dan minn mindu l-ekonomija tiżviluppa kif żviluppat li għandna dawn l-issues għax jiena tara li tajiet ta' żmien nanti kollha kienu jimxu jagħmlu u sa dak iż-żmien sa qabel bdiet evolvi l-ekonomija il-ħadd minnhom ma tara mbaċċa. Kienu jiblu ħafna ħaxix ukoll fi żmien. Biex jitmaw il-fawla. U laħam darba fil-ġimgħa. U l-kar semmejtu dakinhar, iġifieri aħna nistgħu nagħmlu mhux padiljuni huwa tajjeb ta' biex javvanza l-isport f'pajjiżna biex nitilgħu f'livelli oħrajn ġibu riżultati aħjar, imma għall-poplu ġenerali mhux aktar padiljuni għandna bżonn inċentivi ta' kif dal ikel naturali ħajjasal aktar malaj, ħajkun aktar affordabbli għal kulħadd u jew naraw kif nagħmlu biex daw it-sokkor imqar kif isemmi Karl ikollhom xi labels fuqhom. Isma' għal ċensu li qatt ma sema li t-sokkor jagħmillu ħażin. Għamillu label do not overconsume. This should be kept to a minimum. Sigaretti. Imqar awareness. Ma naqbilx, għax jiena vera bniedem favur il-libertà li tibbenjhom dawn l-affarijiet. Ma trid tiċċent